Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se ssir it-trakka tal-karozzi f'sit f'Ħalfar b'investiment ta' 20 miljun euro. Id-disinji ta' trakka se jiġu preżentati fil-jiem li ġejjin minn esperti Ġermaniżi u fuq għażla tal-Federazzjoni Maltija għal Motorsport. Il-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali, l-NDSF, ukoll kellu sem kruċjali f'dan il-proġett. Il-Prim Ministru ħabbar dan waqt laqgħa tal-Kabinett fil-Padiljun ta' Taqali, fejn tkellmu wkoll rappreżentanti ta' diversi għaqdiet sportivi. Hemm l-isport tal-karozzi. Sport li issa ilu jistenna biżżejjed. Diġà sar xogħol li tejjeb l-esperjenzi ta' ċertu sezzjonijiet ta' dilettanti ta' dan l-isport, iżda wasal iż-żmien li mmorru għall-investiment il-kbir, it-trakka. Għandna l-pjanti lesti u mudell ta' finanzjament maqbul ukoll bis-sem tal-NDSF. Hawn il-Prim Ministru spjega wkoll li l-Gvern ried li ma tintmesx art verġni u għalhekk ra diversi proposti sakemm issodisfatu dik illi se ssir f'Ħalfar. Ridna wkoll li ma neħdux art li tinsab fuq DZ. Xi ħaġa li għamilniha possibbli billi se naħdmu fuq l-art f'Ħalfar madwar il-postijiet fejn diġà issir attività simili. Il-Prim Ministru qal ukoll li talab biex ikunu skartati għal kollox pjanti li kienu se jaffettwaw lir-residenti f'Birżabbuġa u minflok kollox jibqa' l-bogħod mir-residenti kemm jista' jkun. Ridt illi dak li nagħmlu ikun ta' livell fejn l-investiment ikun wieħed li bih tkun kuntent tal-komunità tal-motorsport. Rittu jkun proġett li irrendi għal deċenni u jilħaq standards internazzjonali, spjega l-Prim Ministru. Qal ukoll kif saru studji dwar il-ħoss biex jittieħdu l-miżuri li jkun hemm bżonn biex ma jkunx hemm inkonvenjent għar-residenti. Intant, wara li l-Prim Ministru ħabbar li t-trakka se ssir realtà, bidmuh fajnejh il-President tal-Federazzjoni Maltija għal Motorsport Duncan Mikallef qal li llum twettqet ix-xewqa ta' xieren teluf ta' dilettanti tal-motorsport. Minna dal-aħħar 7 xhur nista' ngħidu kważi iktar minn full time, rajna x'inhu huma l-limiti tal-Gvern, rajna x'inhu huma l-possibiltajiet u Clifton ħaqek proset ħadd iġi mfakkar fl-istorja tal-motorsports. Proset Cliff.